Sport Malta ħabbret it-18 edizzjoni tal-programm Summer on the Move li se jkun qed jiġi offrut bejn Lulju u Settembru li ġej. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless sportiv fil-Kottonera fejn intqal li kull attività se tkun qed issir b'konformità mal-miżuri tas-saħħa. Il-kap tal-programmi sportivi fih dawn Sport Malta Robert Portelli qal li sa issa applikaw għal dan il-programm iżjed minn 1500 persuna, fosthom tfal li se jkollhom l-opportunità li jipprattikaw 35 dixxilpina sportiva differenti. Portelli saħaq li dawn attivitajiet differenti se jkunu qed jiġu offruti fid-diversi ċentri li għandhom Sport Malta madwar il-Gżejjer Maltin. Għandna dawk li huma ta' filgħaxija li huma sport speċifiċi, għandek dak li huwa basketball, gymnastics, hawn, u l-programm ta' filgħodu huwa programm li huwa pjuttost iktar intensiv, għandna sessjonijiet li jdumu bejn 3 sa 6 sigħat kuljum u fihom ikun hemm sport varjat kif ukoll f'ħafna mill-faċilitajiet għandna wkoll hawn. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil appella sabiex iżjed ġenituri jresqu l-itfal tagħhom eqreb tal-ħajja sportiva, filwaqt li s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li Sport Malta toffri madwar 4200 sessjoni sportiva fil-ġimgħa. Qal li l-Gvern huwa impenjat li jolli l-livell tal-isport f'pajjiżna permezz ta' iktar investiment dirett fl-atleti Maltin. Bilan propju li naraw li l-kultura sportiva u l-attività fiżika ġew pajjiżna tkun waħda ħajja minkejja l-għaddejjin minn żmien li huwa partikolari u fuq kollox nassiguraw illi jkollok propju attività fiżika marbuta ma' dik li hija l-popolazzjoni Maltija in ġenerali.